Kollox jindika li l-President George Vella lest jirriżenja jekk il-Parlament japprova l-emenda fil-Kodiċi Kriminali li se tintroduċi l-abort f'pajjiżna. B'sorsi jindikaw mat-Times li l-President huwa mħasseb prinċiparjament li l-bidla proposta tippermetti tmiem ta' tqala meta s-saħħa tal-mara aktar mill-ħajjita titqies illi tkun friskju. L-abbozz li ressaq il-Gvern ta' Roberta Bela dej mit-tieni qari fil-Parlament iżda l-kliem xorta jista' jiġi emendat fi stadju ta' kumitat fil-jiem li ġejjin kif qed jipproponu 81 espert ġejjin minn oqsma varji tas-soċjetà. Kull abbozz ta' liġi jeħtieġ li jiġi firmat mill-President qabel isir liġi u jekk George Vella jirriżenja ikun l-ewwel President fl-istorja li jagħmel dan. Il-Parlament aktar sieħu vot fuq dan l-abbozz sa 19 ta' Diċembru qabel il-vaganzi tal-miliet. Sorsi oħra li tkellmu ma' Net News wara li ħarġet l-istorja ta' Times indikaw li l-President ta' Malta jinsab imħasseb dwar l-impatt fuq l-istrina ta' din is-sena jekk hu jirriżenja. Din il-maratona annwali ta' ġbir ta' fondi hija skedata 26 ta' Diċembru li ġej. Min-naħa l-oħra l-President George Vella minn dejjem żamm pożizzjoni ibsa ferm kontra l-abort. Il-President Vella li huwa tabib dejjem saħaq pubblikament li jirriżenja jekk il-Parlament jgħaddi abbozz ta' liġi dwar l-abort. Tant li ma' dan l-istazzjon kien stqarr li hu jopponi l-abort mingħajr eċċezzjonijiet għax l-ebda qtil mhuwa ġustifikat. Nitkellem ċar li jiena ma nifferma qatt bill li jinvolvi l-awtorizzazzjoni tal-qtil. Pożizzjoni kienet dik, muħata dik. Jiena ma nistax inżomm l-eżekuttiv milli jiddeċiedi dika sta l-Parlament, però mbagħad jien għandi l-libertà li jekk ma naqbilx ma' bill nirreżenja u nitlaq lejn id-dar.